F'Malta u Għawdex huwa stmat li 1200 adult u 480 tifel u tifla ibatu minn anafilassi, ġifieri jkunu persuni li jinstabu li għandhom allerġija severa għal prodotti tal-ikel bħal karawett, frott tal-baħar, ħalib, gdim ta' insetti u anke għal xi mediċini. Waqt il-programm Ras Imb'Ras, Dr. Anthony Gatt, konsulent tas-saħħa pubblika, spjega li l-maġġoranza f'pajjiżna li jbatu minn anafilassi huma allerġiċi għal karawett. Ħafna l-iktar nies huma karawett fil-fatt. Interessanti. Tajjeb, għandek numru ta' nies li huma għal frott tal-baħar, shellfish. Tajjeb, għandek hemm min ukoll għandu allerġiku u jista' jiżviluppa daw it-tip ta' reazzjonijiet għal gdim tan-naħal. Ara. Jew inkella il-wasps, jew inkella il-hornets illi qed isiru komuni. Ġifieri il-hornets perikolużi. Dr. Gatt spjega x'tiġrilu persuna li tbati minn anafilassi jekk tikkonsma prodott li jkun allerġiku għalih. Il-ġisem ħajjagħmel reazzjoni. Il-ġisem ħajjagħmel reazzjoni fejn il-pajpijiet ta' nifs ħajjingħalqu, allura jkun hemm dak ngħidulu tisfir man-nifs, wheezing u qtuħ ta' nifs. L-arterji jinfetħu, titbaxxar pressjoni, tista' tħossok stordut, tista' taqa' mal-art, tista' tikkollassa. Tajjeb. L-irsien, il-gerżuma, il-wiċċ, l-għajnejn jintefħu, il-persuna ma titrattajix fil-ħin, tajjeb, tista' tikkollassa, tintilef minn sensija, tifga u tmut. Dr. Gatt qal li l-Gvern qed jinvesti aktar minn 350,000 euro fis-sena biex permezz ta' sistema POIC il-mediċina għal min ibati minn anafilassi tingħata b'xejn. Din tinġib permezz ta' referta tat-tabib għal speċjalista kemm f'każ ta' tfal u anki għall-adulti.